Luxol baqgħu fl-ewwel posta klassifika fil-Kampjonat Premier tal-Futsal meta ddominaw u rebħu d-derbi kontra Swiq United bl-iskor ta' 14-6 sabiex irreġistraw l-ikbar rebħa tal-istaġun. Luxol kellhom aktar mill-logħob u ftit sabu diffikultà biex jerbu lill-ġirien Swiqi li sofrew it-tielet telfa konsekuttiva. Doppjetti ta' Celinho Alves, Florin Anton, George Frendo, Cal Saliba u William Barbosa kif ukoll gowls l-oħra ta' Ibrahim Tarik, Dale Camilleri u żewġ autogowls għenu lill-Luxor jirreġistraw it-tmien rebħa staġjonali. Balzan ikkonsolidaw it-tielet post tal-klassifika b'żewġ rebħiet fi spazju ta' 4 tiem fuq Valletta u Gżira rispettivament. Fil-konfront kontra Valletta kien Kalla Zoppardi li fetaħ l-iskor sabiex il-Beltin ġabu dro permezz ta' Dennis Di Maio. Qabel tmiem l-ewwel taqsima Xavier Saliba irdoppja għal Beltin, iżda minnu fih Balzan ġabu l-iskor indaqs permezz ta' Bojċo Maref. Bdiet it-tieni taqsima u Bojċo Maref poġġa lil Balzan għall-ewwel darba minn fuq, Glembonello żied ieħor għaċ-Champions fil-waqt li għall-Hamburg naqqas il-marġi tal-iskor għal Valletta. L-aħħar minuti kienu fondamentali għal Balzan hekk kif skurjaw darbtejn permezz ta' Frane Despotovic u Marco Conti li siġillaw l-iskor finali Balzan 6, Valletta 3. Dinja klassifika tal-Kampjonat Premier fejn tara li Luxol fl-ewwel post b'25 punt segwit mir-revelazzjoni Hamrun b'24, Balzan għandhom 21, fil-waqt li fil-ġlida għall-playoffs Ormi għandhom 13, Valletta u Swiqi b'12, Mosta b'9, Gżira 3 u l-aħħar post Żebbuġ li għadhom qegħdin ifittxu l-ewwel punti. Fil-kampjonat tal-ewwel diviżjoni dawn huma r-riżultati fejn bla dubju jispikkaw ir-rebħiet tal-lija u mellieħa fuq luqa u imqabba rispettivament. Din hija klassifika tal-kampjonat tal-ewwel diviżjoni, mellieħa u lija jibqgħu jiddominaw dan il-kampjonat.